Fl-aħħar xhur id-Dipartiment tal-Kura Primarja implementa diversi inizjattivi bilan li jkompli jitjib is-servizz li jingħata tal-pazjent. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Ghas-Sahha spjega kif qegħdin isiru l-bidliet meħtieġa. Dan il-Gvern il-Kura Primarja jemmen fiha u jrid jagħtiha l-importanza tagħha. Irridu nibdu nagħmlu l-bidliet u bdejna nibdu nagħmlu l-bidliet li hemm bżonn. Qegħdin nisaħħu l-struttura maniġerjali fil-qasam primarju, qegħdin niżidu s-servizzi. Fost dawn l-inizjattivi nsibu li s-servizz tal-X-rays fiċ-ċentru tas-Saħħa f'Hal-Qormi qed ikun offrut is-sibt ukoll u mhux matul il-ġimgħa biss. F'Jannar li għadda fiċ-ċentru tas-Saħħa tal-Mosta kien inawgurat teatru għall operazzjonijiet żgħar. Hawn saru numru ta' operazzjonijiet ortopediċi żgħar u dan is-servizz qed iwassal għal tnaqqis fil-waiting lists ta' Mater Dei. Fiċ-ċentri tas-Saħħa ta' Hal-Qormi u Raħal ġdid infetħet klinika għall prevenzjoni tal-Mard kroniku tal-Kliwi minn Ġunju tas-sena l-oħra. Dan bilan li jedukaw josserva pazjenti li għandhom mard tal-Kliwi fi stadju bikri. Bilan li jkomplu jitnaqsu l-waiting lists ta' Mater Dei fiċ-ċentri tas-Saħħa tal-Mosta, Raħal ġdid, Hal-Qormi, l-Furjana u l-Gżira infetħu kliniċi tal-ortopedija. Is-Segretarju Parlamentari Ghas-Sahha jemmen li dawn l-inizjattivi diġà bdew iħallu l-frott. Bdejna naraw diġà benefiċċji minn daw, pereżempju fil-numru ta' testijiet għal dawk in-nies li jkollhom bżonn jieħdu l-warfarina, diġà fil-klinik ta' Hal-Qormi, fil-klinik ta' Rabat qegħdin nagħmlu testijiet fejn wieħed jingħata riżultat dak il-ħin stess minflok li terba' tiem wara. Dan is-servizz ħanestenduh għal kliniċi oħra fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin u miegħu ħanżidu testijiet u servizzi oħrajn. Ma dawn l-inizjattivi hemm ukoll il-ħtieġa ta' rwol akbar lit-tobba tal-familja. It-tobba tal-familja tradizzjonalment kienu s-sisien tal-kura fil-komunità, fil-bliet u l-irħula Maltin. U rridu li dina il-kura li tingħata mit-tobba tal-familja terġa' tissaħħaħ biex bekk il-kura primarja f'pajjiżna terġa' tissaħħaħ.